245 każ ġdid pożittiv reġistrati f'ġurnata waħda biss, rekord ġdid għal pajjiżna. L-ola numru minn mindu faqqed din il-pandemija lura f'Marzu li għadda, pandemija li jenna d-dejn minna għal dawn l-aħħar 45 ġimgħa. Jidher li kien previst li jkun hemm żieda sostanzjali fil-każi pożittivi minħabba li matul il-festi tal-miliet u l-ewwel tas-sena bosta nies xorta baqgħu jiltaqgħu flimkien. Il-każi mħabbra s-sibt itellgħu il-każi attivi għal 2224, bit-total ta' każi minn mindu faqqed din il-pandemija issa jlaħħaq l-14,212. U sfortunatament ikomplu jiżdiedu wkoll il-fatalitajiet kawża tal-COVID-19, hekk kif is-sibt ħabbar li tilfu ħajjithom żewġ persuni oħra. L-ewwel każ kien raġel ta' 85 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal COVID-19 fis-7 ta' Jannar u miet il-ġimgħa fl-Isptar Mater Dei. Fit-tieni każ mara ta' 77 sena li kienet ikkonfermata pożittiva fit-3 ta' Jannar hija mietet il-ġimgħa fl-Isptar Mater Dei ukoll. B'hekk it-total ta' fatalitajiet f'pajjiżna issa jlaħħaq il-232. Fuq nota pożittiva tħabbar li fiqu 69 persuna oħra biex bekk dawk infejqa minn dan il-virus issa jammontaw 11,759. Mill-każijiet imħabbra s-sibt 40 ħadu dan il-virus mill-qraba, 22 ħaduh minn fuq il-post tax-xogħol, 14 kellhom kuntatt ma' persuni pożittivi, filwaqt li 13 ħadu dan il-virus wara li attendew attività soċjali. Il-bqija tal-każi aktar minn 100 kienu kollha sporadiċi, jiġifieri ma jafux minn fejn ħadu dan il-virus. Intant f'intervent waqt il-programm NetLife, it-tabiba Tanja Melillo saħqet li ta' kuljum qed ikollna medja ta' aktar minn 130 każ ġdid pożittiv li żgur mhumiex numri sbieħ. Hija qalt li bħalissa l-iktar virus qed jiċċirkola f'pajjiżna huwa dak tal-COVID-19 u mhux tal-influwenza staġjonali. Sissa mit-testijiet li nagħmlu bħala sorveljanza ma jidhirx li hemm il-virus tal-influwenza tirċirkola għax il-virus tal-korona hija il-virus dominanti. Anke mill-viruses l-oħrajn respiratorju li jkunu li jagħtuna ir-riħ komuni. Jiġifieri il-virus l-iktar dominanti hija l-coronavirus. Tanja Melillo qalet li sabiex nerġgħu nibdew nirritornaw lura għan-normalità irrid ikun hemm madwar 75% tal-popolazzjoni Maltija illi tieħu il-vaċċin. Jekk kulħadd irid li jmorru lura f'ħajjitna bħalma konna qabel, jiġifieri irrid ikollna persentaġġ kbir tal-pajjiż, jiġifieri tan-nies li jgħixu hawn Malta li jieħdu l-vaċċin, jiġifieri aħna l-herd immunity ngħidlu rrid ikollok 75% tal-popolazzjoni kollha li jieħdu dal-vaċċin. Melillo tennit l-appell tagħha sabiex dawk kollha li jħossu s-sintomi jibqgħu id-dar u jċemplu sabiex imorru jagħmlu test minnu fih. Hija appellat ukoll biex kulħadd jibqa' josserva l-miżuri ta' mitigazzjoni.